احنا لايدين منو للفوت عنده يكون استيز اساسه تحت 16 سنه دان اشحنا منو لي اساسه تحت 16 سنه عندهم كاباسيتا باش يعملوا ديسيزيوني فوق الفوت تاعهم راسيونالي تاع استحات ديهم او مش اكثر بريديكاتا من استحات ديهم رقص Allora, ħna għenna snin insistu għal-vot biex iġi estiż u għanna fl-istess situazzjoni lejli għet elezzjoni oħra. Allura, ħna għenna fil-law biex dis-situazzjoni timbidel minn fis possibli u nishtiqu nfakru wkoll li daż-żgħażagħ kapaċi jagħtu kontribut lill-politika daqshad ieħor. Ningrazzjakom tal-ġejtu press conference tal-Alternattiva Demokratika. Kif tafu risqin lejn l-elezzjoni ġenerali u għal-darb oħra aħna qegħdin nipoġġu l-proposta tagħna bħala l-uniku partit f'Malta li għandu l-proposta illi għall-elezzjonijiet kollha, jiġifieri l-elezzjonijiet ġenerali, l-elezzjonijiet Ewropej u l-elezzjonijiet lokali, il-voting agenda tinżel għal 16-il sena. Ngħidu dan għax aħna bħala Green Party verament nemmnu fil-youth empowerment, verament nemmnu niż-żgħażagħ għandu jkollhom vuċi ikbar. U xemm aħjar milli jkollhom vuċi ikbar iż-żgħażagħ fid-demokrazija milli jkollhom id-dritt li jiffutaw fl-elezzjonijiet kollha. Dan huwa żmien fejn iż-żewġ partijiet l-oħrajn għandhom iċ-ċans illi jaqblu mal-policy tagħna, kemm il-darba l-policies tagħna ikunu snin qabel policies ta' partijiet oħrajn, u għalhekk qegħdin nistidnuhom biex jinaqdu magħna biex fl-elezzjoni ġenerali ikun hemm stand maquda bejn il-partijiet kollha ikun hemm konsens nazzjonali biex il-voting age tinżel għal 16 sena. Nistedin appuntu l-kellim tagħna żgħażagħ Ruben Żammin biex jagħmel il-kellim. Irġajna wasalna f'atmosfera oħra ta' elezzjoni li jmiss u għadna ż-żgħażagħ ta' 16 bla vot. Aħna għandna snin ngħidu li ż-żgħażagħ ta' 16 ħaqhom vot daqskwalunkwe ċittadin ieħor. Ż-żgħażagħ ta' 16 huma razzjonali kapaċi jagħmlu deċiżjoni razzjonali daqs ħadd ieħor. Ma nċaħdux dan ċans li ż-żgħażagħ ta' 16. Fuq kollox il-pajjiż qed jitlef il-kontribuzzjoni ta' da' ż-żgħażagħ l-inkub tagħhom. Aħna qegħdin ngħidu li fuq dawk li qegħdin jivvutaw barra l-pajjiż, aħna l-policy tagħna mhux illuna ngħidu għandu għandha. Ma nix noqogħdu nagħmlu daw il-kummedi isna kif il-Cold War fejn jiġu jiġu fil-Forz Malta u ħafna. Huma pantomini elettorali, aħna nemmnu li bħalma jiġri f'kull demokrazija matura. Jekk inti tgħix barra minn Malta, għandek tivvota fil-pajjiż fejn tgħix u kaxxa tal-vot jew jista' jkun hemm mekkaniżmi oħrajn illum qegħdin fl-era tal-informatika, il-vot tiegħek ma tiġi reġistrat fil-pajjiż. Ma nafx fejn toqgħod tissiefer u ħafna pantomini taqtasmu l-elezzjoni. Jiena nappella qabel xejn appella liż-żewġ partijiet l-oħrajn illi jaqtaw din il-mentalità tal-Cold War li ma jafdawx il xulxin u jkollna politika matura fejn jekk inti tgħix il-Belġium pereżempju, jekk inti tgħix l-Ingilterra, għandek id-dritt tivvota l-Ingilterra għall-elezzjonijiet Maltin.